I'm listed as specialty leader who founded Tante Percasio, like young Gandhi, who very quickly be a leader and leader that's smart. And today, maybe, some discussion. Allora, Renfo, come dico, ho parlato con lui, parlando di Skywars, xaġa storika li qed titwaqqaf dan il-partit. Huwa istitut edukattiv ukoll barra li hu partit politiku kien hemm bżonnu ħafna u s-saħħa tiegħu se tkun minħabba l-fatt li ħankunu fis-27 member state. U il-messaġġ huwa faċli ħafna. Li nkunu demokratiċi, nisiġu l-Ewropa tkun demokratika, li tkun trasparenti, imma wkoll li ma tieħux il-power mill-ċittadin, iċ-ċittadin għandu jibqa ċittadin. Issa inkomplu nitkellmu iktar tard ukoll, merba, Bethlen, welcome here. Thank you. Before you speak, I'll explain a little more about the world you use on the site. Fi Brussel hemm ċentru li huwa il-headquarters ta' Libertas. U Libertas permettilkom beda minħabba l-iżbidriti. L-iżbidriti miex hemm il-Kostituzzjoni l-istess ħaġa. Kostituzzjoni Franza u l-Olanda ċettaw biex, u issa l-iżbidriti għal l-istess ħaġa u l-Irlanda u Libertas qalu ma jistax ikun li dawn l-affarijiet jibqgħu sejbni. L-iżbidriti qed mur fil-pajjiżi, tmur fil-Parlament u ħafna drabu tmur fil-Parlament biss jew kellha b'mod ieħor u hemmhekk tiġi ffirmata u n-nies ħafna drabu ma jiġux konsultati li mhijiex xaġa sabiha. L-iżbidriti mhux kollox ħażin, però għandha tendenza fija li jġib l affarijiet ċentralizzati u n-nies ma tagħtix każhom. Għandna nafu Malta ġara wkoll, jiġifieri ġiet l-iżbidriti Malta u f'satejn qablu bejni kom iż-żewġ naħat u ffirmawha. Jaf kien hemm l-idea xejn sit-siġġijiet involuti, però ma rridux naraw biss is-siġġijiet tal-MPs u niżżew affarijiet oħra. Hija xi ħaġa gravi ħafna fil-iżbidriet li tnaqqas lil ħafna il-poter miċ-ċittadin. Aħna meta votajna għall-Ewropa konna nafu, konna qed jgħidulna isma' jittivotaw għall-Ewropa meta għamilna referendum ifisser li nħanqgħu sovrani. Però l-affarijiet mhumiex hekk issa, l-affarijiet qed hemm tendenza li qed niġu ċentralizzati. Barra li l-affarijiet qed niġu ċentralizzati issa wara kif iffirmajna diġà l-iżbidriti. Li ġara wkoll anke tafu l-illegal immigration. Kemm il-pjaga, ilhom kulħadd jgħid l-istess li hemm bżonn nagħmlu xi ħaġa, u issa kulħadd qed jaqbel partiti kollha kulħadd jaqbel li hemm bżonn issir xi ħaġa fajna fejn konna. Minn dejja il-kriżi kbira li nafu x'inhi. Ma nistgħux inkomplu u xorta għadna nkomplu. Ġifieri importanti li l-Ewropa xi ħadd jaqfilha ma nistgħux nibqgħu sejjin hemm. U Libertas għandhom is-saħħa s-saħħa ta' dawn il-pajjiżi kollha li qegħdin flimkien kun nistgħu nagħmlu forza kbira fuqha. Ukoll hemm affarijiet li għandna il-Maltin ngħidlek li m'aħniex naħdmu biżejjed, pereżempju fuq EU funding. Jiena dik hemm kont proċess għandhom 5 xhur hemmhekk. U tinnota pajjiżi wara kemm jistinkaw biex jakkwistaw il-funding, ma tagħmilx il-proġetti biżejjed inti se tagħmel funding biżejjed. U hemm bżonn iva Malta nagħmlu iktar nistinkaw iktar biex ikollna iktar funding mill-Ewropa. Hemm ħafna affarijiet oħra li forsi mbagħad forsi staqsuni jekk tintux kun taf xaġa fuq il-Libertas. Sirka nitkellem magħhom qabel spjegajtilkom li nixtieq ħafna ħafna li l-Ewropa taħdem tajjeb u xtaqt platform tajjeb li huwa Libertas biex minn hemm ikun nistgħu nagħmlu forza qawwija fl-Ewropa. Ukoll hija ħaġa nobbli li tistinka għall-Ewropa. Fuq affarijiet nazzjonali l-Libertas ma tindaħlilniex as such. Għana nipromu nżommu ċentrali ta' jmistaw, u nikonsultaw maħħom u immeċu dak il-mod. Taħde professjonali ħafna, nidipom fil-headquarters, għaddi attività enormi, għandhom per eżempju żewġ interns għal kull pajjiż. Li kunu dan l-interns kunu żgħażagħ, avukati, jew ġurnalisti, u flimkien dej brainstorm x'inhu l-aħjar u jwasslu fil-pajjiż tagħhom. Il-press release li tkunu għaddejjin, l-attività li tkun għaddejja u jaħdmu dak il-mod. U kol ħafna konsulenti jemmek, ġifiri,
jaddu professjonali ħafna. U meta inti għandek tim professjonali għandek l-Ewropa kollha warajk, u apparti li tkun ħajrnexxi u women business. Issa fuq affarijiet iktar aspetti internazzjonali, forsi jitkellem ukoll teklan, wara forsi effett li sejt ngħidulkom kun nistgħu niddiskutu aktar żgħir. So I leave now to you to speak about libertas in general. In briefly, sure. I explained more than what's happening, how we're treated. Thank you.